Hekk kif il-kampanja elettorali tinsab fl-eqqel tagħha, l-appuntament il-kbir li jmiss l-Partit Laburista se jkun propju l-ħadd 10 ta' Mejju fi-triq il-Kottonera ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera mill-4:30 ta' wara nofsinhar il-qudiem. Din l-attività se tkun ikkaratterizzata bi spettaklu ta' divertiment qabel il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. F'dawl ta' din l-attività, One News tkellem mal-kap tal-komunikazzjoni u kellim tal-Partit Laburista Norma Saliba, fejn spjegat li minkejja li l-ħadd huwa jumlhom, il-Partit Laburista xorta waħda ħaseb għall-pubbliku biex joħloq atmosfera ta' festa ċelebrattiva. ħajkonna divertiment għal dawk li ħajkun qegħdin jattendu, bla dubju ta' xejn din hija stedina il-daw kollha illi iridu wkoll jgħaddu messaġġ ta' appoġġ lilna bħala partit illi kif qed jaraw qegħdin noħorġu ta' kuljum bi proposti differenti illi qed jilħqu lill-familja kollha. Itemmed b'appell għall-pubbliku sabiex il-ħadd kollettivament kulħadd jingħaqad ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera. Jiena nħeġġeġ il dawk li qegħdin iseguna sabiex ikunu magħna il-Kottonera. Dan huwa it-tieni mass meeting ta' din il-kampanja, morna l-Kottonera, nafu kemm il-nies tal-Kottonera iħobbu wkoll dawn it-tip ta' attivitajiet, rajna ftit ilu wkoll li żgħażagħ iniedu propju l-kampanja tagħhom mill-Kottonera, għaliex le għada issa għandna stedina miftuħa għal kulħadd. Iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-familji, daw kollha li jixtiequ jinaqdu magħna għada, l-invitu miftuħa l kulħadd għal triq il-Kottonera eżatt ħdejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera.